Robert Abela u Joseph Muscat akkwistaw informazzjoni li permezz tagħha waslu għal konklużjoni li Muscat u l-kompliċi tiegħu se jibdew jintlaħqu mill-ġustizzja u għalhekk minkejja differenzi ta' bejniethom u x'aktarx wara rikat ta' Muscat fuq Abela iddeċidew li jingħaqdu. Din hija raġuni vera tar-rixaf fil-fażul fil-kabinett u l-mossa li jinġibu lura Rossien Kutajer u Justin Caruana. Hekk iddikjara Robert Aquilina, il-President tal-Aqda Repubblika, f'diskors li twassal it-tlieta fil-għaxija wara rebħa oħra li kellha din l-istess għaqda fil-qorti. Aquilina jgħid illi Abela u Muscat ħadmu konfoffa bejniethom bi pjan li minnu jgawdu it-tnejn li huma, Abela biex iżomm il-poter u Muscat biex jifranka l-ħabs. Fid-diskors tiegħu Robert Aquilina spjega wkoll li l-pjan ta' Abela u Muscat jinkludi li jiġu minati l-imħalfin u l-maġistrati li manuvraw u jbabsu fil-korp tal-pulizija biex jiserħu moħħhom aktar minn qabel li l-pulizija ma jmissuhomx u għalhekk huwa patt perikolus. Robert Aquilina fakkar kif it-tnejn Repubblikan kisbet rebħa oħra fil-qorti tal-appell kontra l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat, fejn inkixfet il-gidba li ivvintaw l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat biex jipproteġu lil kriminali u lil dawk fl-istituzzjonijiet li tradew liċ-ċittadini onesti ta' pajjiżna u għalhekk il-proċeduri dwar il-Bank Pilatus se jsiru kollha kemm huma bil-bibien miftuħa. Aquilina fakkar ukoll kif din hija l-aħħar minn sensiela ta' rebħiet fil-konfront ta' Joseph Muscat li qed jagħmel minn kollox sabiex iwaqqaf il-maġistrat milli tkompli tinvestiga kriminalment u bekk iwaqqaf il-kors tal-ġustizzja. Però kif kompla jgħid Aquilina, f'kull degrit li tat il-qorti sabet li Joseph Muscat ma kellux raġun u qatata kontrih. Robert Aquilina tenna wkoll l-appell tiegħu sabiex l-Avukat Ġenerali tbiddel ir-rotta u ma tibqax fuq in-naħa tal-kriminali.